L-Awtorità tal-Ippjanar bidlet il-mod ta' kif jinħadmu dawk magħrufa bħala Development Notification Orders li huma każi fejn żvilupp ikun eżenti mill-ħtieġa ta' applikazzjoni ta' ippjanar. Dawn it-tip ta' żviluppi se jkunu qed jonqsu bilan li l-pubbliku jkun involut aħjar f'aktar deċiżjonijiet. Hemm 19 il-klassi ta' żvilupp li huwa permess b'DNO u dawk li nżammu bħala parti minn din is-sistema huma dawk li m'għandhomx impatt fuq il-kuntest tas-sit jew ir-residenti fil-madwar. Intant tneħħew ċerti żviluppi bħal bjar tal-ilma u reservoirs, l-installazzjoni ta' tankijiet tal-gass, kantini, żvilupp fi btieħi ta' wara u anke swimming pools. Min-naħa l-oħra l-installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi u alterazzjonijiet interni fost oħrajn inżammu bħala DNOs. Tneħħi tal-kollox ukoll id-DNO biex wieħed jirriserva art pubblika l-imwiet u siġġijiet. Fi stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li din ir-reviżjoni kienet maħsuba biex tneħħi l-prattika li għal ċerti xogħlijiet il-pubbliku mhux parti mill-proċess tal-ippjanar għax il-proċess tad-DNO kif kien seta' jaħdem tajjeb għall-applikant iżda mhux għall-pubbliku. U ħafna residenti lanqas kellhom id-dritt ikunu jafu bl-iżvilupp aħseb wara joġġezzjonaw għalih.